L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tieħu ħsieb tħeġġeġ il-qari fost nies ta' kull età, inkluż trabi u tfal ta' taħt 3 snin. Dan tagħmlu permezz ta' qari animat u attivitajiet interattivi b'xejn għat-tfal, il-ġenituri u l-kustodji tagħhom. Aqra miegħi huwa programm immirat għal tfal taħt 3 snin, ġifieri anke trabi jkollna, flimkien mal-ġenituri u l-kuraturi tagħhom, fejn waqt dawn is-sessjonijiet jinqara ktieb, fejn jiġi animat infatti l-ktieb u jitkantaw taqbiliet skont il-lingwa, għandna sezzjonijiet li huma bil-Malti jew bl-Ingliż. Dawn is-sezzjonijiet isiru darba fil-ġimgħa, f'kull lokalità għandek nej issir sezzjoni jew 2. Il-ġenituri bit-tfal taħt 3 snin jew kuraturi konna nanniet, babysitters li jistgħu jattendu bit-tfal magħhom. Is-sessjonijiet huma bl-ħlas, hemm rutina, hemm skeda li tittella fuq il-paġna tal-Facebook tagħna, il-ġenituri jażlu minn qabel fejn ħajattendu. Waqt din is-sezzjoni tal-aqra miegħi, it-tfal jinġabru bil-qiegħda imdawrin mal-animatriċi tal-qari. L-ewwel ma titkanta kanzunetta ta' merħba biex it-tfal jindunaw li ħatibda s-sezzjoni. U għandek rutina, it-tfal ikunu jafu x'inhu ġej. Mela titkanta dil kanzunetta ta' merħba, jinqara ktieb b'mod interattiv biex inżommu l-attenzjoni tat-tfal. Mill-istampi tal-ktieb wara li jinqara insibu taqbiliet li jaqblu mal-istampi mat-tema tal-ktieb biex inkomplu iktar it-tfal niftħulhom il-ktieb. U mbagħad wara nkantawlhom taqbiliet dwar il-kuluri u ngħidu il-kuluri. Ikonna ħafna riżorsi fejn it-tfal jarawh il-kuluru jiġi f'kuntest. Ngħidu n-numri wkoll, speċjalment irridu nesponu t-tfal għan-numri bil-Malti wkoll għax insibuha diffiċli l-ġenituri donnu biex jgħidulhom bil-Malti in-numri. Nkantaw ukoll taqbiliet dwar in-numri, nkantaw il-kanzunetta tal-alfabet u jibdew jisimgħu l-alfabet Malti wkoll. U mbagħad wara nispiċċaw xi kanzunetti jew taqbiliet favoriti tal-ġenituri biex huma jmorru d-dar il-ġenituri ikomplu jkantaw li semgħu waqt is-sessjoni u fl-aħħar inkantaw nagħlqu b'kanzunetta ta' saħħa u ċaw. Din l-attività li hija kollha multisensorjali hija mod ta' tagħlim għat-tfal iż-żgħar u fejn qed tagħti kuntest għax jien hekk qed ngħidlu t-tifel pereżempju rrid nagħllem il-kulur isfar u qed ngħidu dan isfar. Imma x'inhu isfar? Qed nagħti kuntest, nagħtu każ għandna velijiet sofor li inti ikkuluriti li titfa' fuq ras it-tifel u qed jara t-tfal f'din id-dinja ikkulurita. Dejjem qed tagħti kuntest. Fl-ewwel 3 snin ta' tfal isir ħafna żvilupp. Infatti ngħidu li l-ewwel 1000 jum huwa l-iktar importanti fl-iżvilupp tal-bniedem. Għaldaqstant il-lingwa hija l-iktar li tiżviluppa hija fl-ewwel 3 snin tal-ħajja tat-tfal. U importanti li t-tfal nesponuhom għal vokabularju ġdid, vokabularju minn ġol kodba, għax il-kodba għandhom vokabularju li ma nużawx kuljum, għandek it-taqbiliet ħafna vokabularju ġdid, iktar ma' tarbija jew it-tfal ikollhom vokabularju, aħna ngħidu xkola ta' vokabularju, iktar jiggarantixxi suċċess akademiku iktar il-qudiem. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.